Bernard Grech huwa l-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Grech qal li tefa ismu u wera l-interess tiegħu sabiex jikkontesta għal Kap Nazzjonalista. Bernard Grech li għandu l-appoġġ tad-deputati li sfiduċjaw lil Delia issa se jibda bil-kampanja tiegħu sabiex jipprova jeleb lil Adrian Delia fl-elezzjoni għal Kap Nazzjonalista. Tant li d-deputati RIBELLI waqfu lil Therese Comodini Cachia u lil Roberta Metsola milli jikkontestaw sabiex jingħaqdu kollha wara Bernard Grech. Sorsi qrib id-deputati RIBELLI għalunna li l-ġurnata tal-ġimgħa kienet ġurnata ta' sodisfazzjon kbira l-fazzjoni Busuttil, għax issa qegħdin jaraw li Bernard Grech qegħdin pass il-bogħod sabiex jeħilsu minn Adrian Delia. Qabel mal-membri tal-Kunsill Ġenerali għażlu elezzjoni oħra għal Kap Nazzjonalista, l-esponenti ewlenin tal-fazzjoni Busuttil bellawha li se jagħtu għażla. Fil-fatt kandidati prospettivi weblu direttament jew indirettament il-kunsilliera li se joħorġu biex dawn jażlu triq ta' tellieqa oħra. Iżda issa ż-żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil huwa Bernard Grech. Ġimagħtejn ilu Bernard Grech inqabad jikkonfoffa ma' Jason Azzopardi f'ħanut tax-xorb. Azzopardi qed jgħin bi sħiħ sabiex Bernard Grech jieħu post Delia. Minkejja li qed jingħata l-impressjoni li Bernard Grech huwa persuna ġdida, fil-verità ilu ħafna jimmilita fil-kamp tal-fazzjoni Busuttil. Saħansitra mhux l-ewwel darba li tkellem fl-attivitajiet tar-Repubblika, l-għaqda tal-fazzjoni Busuttil. Bernard Grech huwa persuna konservattiva tant li kampanja kontra id-dħul tad-divorzju f'Malta. Issa kollox jidher li t-tellieqa se tkun bejn Adrian Delia u Bernard Grech għalkemm il-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista fetħet l-espressjoni ta' interess sa nhar it-Tnejn illi ġej.